mil biddu ta' s-sena sissa għalt għajna maħafna nis, imma forsi sa' jissa nemmetu bdejna dan il-vjax ta' TVAM. Trejn mill-iktar persuni li ħallu impatt pożittiv TVAM kienu z-żoċ mistednin li għanna maħna. U li skoprejna li u maħbib, għara li ġowana, Mirejn Sapjano u Angel Delev Muscat. Bonġu! Kemmet Bonġu! Kemmet noħgħu li ġajtu għara tal-ħodu. Nistessa ħna konna vera ċitati li fuq il Aġdi vera ġrat kombinazzjoni. ħan nispiegħaw ftit ġara. l ewwel ġit Anġel, naqblu fti fijajem. Ma nafx minn kien l ewwel L-ewel ġit Mirejn, unbat ġit Anġel. Unbat il-tajna fi zmin il-miliet u spiegħajtu li li kontu ħbib. Imma u jien xirrajt konflimkienet, għarada xejn, Imma, għax l-istoria ta' kif sirtu ħbib hija straordinarja. Spiegaw li ftit. Mela, ħanispiegaw. Għaj, ħaj, Mela, kont, kont għaddeja minn zmin diffiċli, kien zmin. Għal-beneficju għanġel, għadawk li forsi għat jarawk l-ewel darba, inti sena u xarajnilu, bħal-dazmin sena, bħal-dazmin sena. Għas laħbar kera li inti bil-kanċer. Ezzat. Stadju erba. Andi kanċer, stadju erba, u għallu li għandi sentaj ħajja. Fadal l-eksentaj. Fadal ħajja, U għadek tuħu terapija, l-kura, msomma. U għadek għaddeja. Mirej il-banda l-ohra taħdem, mir, kif għan ispiegaw xtaħmet. Taħdem għal-rasek? Memx. Memx titlu? Memx titlu, ma bazzikament xoħli għen organizzaj funerali.

li fid żmien jom l-om, forsi għaddej minn zmin diffiċli. Memx għal fejn ikunu tkun om dil-persuna, ma li dil-ġurnata għalijom inflok t-simbolizza jum ta' ferħ, t-simbolizza naqrin as ferħ, jew forsi jem xie ton negattif għal-ġurnata Allura, Miren għamlet dil-giveaway li ta' ti bukket fjuri il-15 persona li kienet għadet l-inizjattiva personali. Eżat, l-inizjattiva personali. U jena għanna minnajt ħabibat jajk għanda żmien U miren, fil-background marret s-siet l fe' edha noqot, u fejn s-sibni biex iġib li buket fjuri di li u kol. right, mera jinti sowa, mera jinti n-nominajti xaħat. Eżat, jien, n-nominajti xaħat. U flok, minn flok, ġabet il-bukket fjuri l-min il-nominajt inti. Dik li taw kol. Għam li fuqek. Eżat u ġabet bukket fjuri li li u kol. Għawlu, dan dakinari ġviri? Le, dan mux dakinari, dan unbat wara, għax bat wara għamilna l-istess giveaway. Imma flimkien, flimkien, Ezzat. Mela ħana raw il-ritrat forsi jem ritratti uħor. Meta Miren marret fid-dar ta' um u Missier Angel, hawnu, hawnu, imminti dejjem storja sabiħa wara Amir li tittajdinna li jinti mord bil-bukket fjuri fjum l-om id-dar ta' Anġel. Għax ta' nejdu, għaliex Anġel kienet id-dar ta' ma' missira il-bot minn u l-jeda? Għannem, storja u kod għaliex? Mela, l istorja kienet li, ovvjament, il-tabib għalli billi inkun imjono kompromised għalli aħjar toqt il-bot minn mitfall. Għallu li jew tiddeċidi li tuqqa fitfall minn l attivitajiet taħħu minn l-skola u zommu mid-dar ħalli sort of tkun xelterd. Jowin kella, timmuvjinti u jindak izmin għat muxħan fil-ħajja ta' tfal, għabba l-problemi ti għaj. Allura, immuvjajt mumju ma' missiri. U għallura. Bix tfal jikomplu bħajietom. Ezzad, bix tfal jikomplu bħajietom u għallijom tkun tipo il-ħajja normali ta' ta' kull-jom. Sagrifiċu għax tkun il-bot miexek. Muxek. Muxek. U fil-verità ta' għamil deċizjoni ma ma taħsibx emozjonalment kif ħatħoss. Uħax unbat wara li li muvjajt ma missieri, ħassejt il-firda u ħassajtni imkisra bid separazzjoni Imma... Uħan kompli fuq li jattajt. Aċxin din iktar ħaġa li emozjonatni fanġelm Jien s naf l-anġel, għax i net għamnet din il-crowdfunding tiftakar biex jinti t-mur dak-l-irtir li xtaqt mur l-Amerika. Jien kont rajt l-istoria taħħa u kienet vera affasċinatni u konnaf minn mek. U kif rajtum fil-ritrat, anġen kienet a t-ċaqla u fil-batija taħħa xor. raw il-ritrat, taħ?

li kienet għaddeja minna. Immenti mirem storja li inti morti d-dar tal-ġenituri taħħa. U s li l-anġel kienet t-timmedita. Ekku. Għax anġel temmen li parti mit terapija biex t mill-kanċer ija li t-timmedita. U kienet f'nafs il-meditazzjoni. U kella karta mal-bib. Dunod disturb. D-not disturb. U l-familja taħħa rispetta u li dakwa ħin

Imma vera l-bambin, na ma imma kif jingħad bil-Malti laqqa l nies jisom tal-istess enerġija. Għax intom inzertajtu mir jiena mill-żewġ tliet okkażjonijiet li tqajt magħkom, imma għandkom l-istess spiritu hekk ta' kif tħarsu lejn il-ħajja u l-istess enerġija u din is-sabiħ li rnexxilkom tikkonverġuha u fl flimkien.

tant nara n-nis hinkollu fit-batija taħħom, tant hinkollu nara uċuħ għanzjuzi, bezzan, għamdejqin. Li daw it-tip t-okkazjonijiet, nara n-nis jifirhu, nati jom sorpriza fil li n-nitti n-nura ħafnax, imbiddel f-tiet iċxena ta' kun jom u koll. Jina li nara li għandkom xaġa komun, imerik koreġuni jakin zbanijat, imma li fid-lam is-sibu d fid-dweja is-sibu l-ferħ. Kif jirnexxilkom tamluwa? Din, din naħseb jiena li bl-esperienza forsi drajna jew fimna li l-perspettiva ta' kif tħares li l-ħajja u l-enerġija -e ta' n-nies li t l differenza, xinti il-ġurata xorta ħatadi, issa għamel minna. U Angel, għalija, il-sunflower, il-fjura, il-sunflower. Għalija, Angel, ti sunflower. Il -il Għaliex? Għax impressionanti, ċittittittamela maħħa biex t-fem. Kem jirna dejjem dejem t lejn kif t il-fjura ta' s-sanflawel. Ġifiri, għajmina ħna ġili neqrdu fuq problemi żgħar ta' kun jomu għek. Għanġel, ma jistax kella ktar problemi minnek, u x-xor ta' kienet pozittiva f'dan kollu. U għalla ħarres t-għattistenna li ċirkostanzi jkunu perfetti biex kun kontenta. Inkella namlu ħajjit, nistenna u dik il-situazzjoni perfetta biex nkunu kontenti. Aħjar nkunu kontenti jissa u nifirħu bil-affariti pozitivi, għax anka jekk taħseb li kważi kollox sejjer ħazin, hemm ħaġa waħda li sejra tajba fħajtek, So, nifuqaw U bekk ikollok b'issima fuq uċċek, bekki tkun tista t-ġilet la' fali t-ħizida. mill-li li kunu għaddejjim minn kalvarju enormi għax t-il-fuli xaħat taf li dak li jettej tanġel, anġel sabieħ kemmu sabieħ, fil-prattika u għad fiċti. Għalek ija l-immens li taħseb kanġel, li minn kejja ikunem minn mit taffarijiet disaw disajn ikun madwara immiet fuq dik ix ħaġa tajba li Ekku, u anka il-familji li naħdem magħhom dejjem dan il-messaġġ nipprova wassal Anka eżempju meta jitilfu lil xi ħadd ta' żiesa meta tara s-support tal-familja, tal-ħbieb, kulħadd jipprova jgħinek, jibatlek, iċempillek, dik ukoll hija pożittiva minnha nfisha qabel meta l-programm dejjem nitkellmu fuq hekk. Aw min jispiċċa ħajtu bħat madwaru ġifiri, għara kamanna għalfejn anka dan il-support na pretzaw f għazek da' Ġifiri, nis li jimutu u lan asmin jorganizzalum funeral ma jikollu. Nijeru, għaw njezis dinja rialta fosna. Għaw malta ma stess. Skur, minjex ovvjamen ta' kul jum, imma ija rialta. Ikon emma l-20 kas fis sena eżatt, ezzat. ezzat. Iġi 20 persona fis sena li ma jkollhom milħat min sel f-mewtom. Ekku, ekku. Ekku, ekku. Ezzad, ġvijek id-dawara millat aħna li għaddejn minn dan izmin l zmin taħajietna, taħajjitna u għanna dawk n-nis kolla min jawna, jek miġ dik pozitiva flar moment saħajietna, saħajjitna, sabiħa minn, nikun emmin jajdinna ma jajdinna, Anġel, l sigrit tijak li ħat din laħr aħbar li persuna tista tirġiv, jax memx aħbar mill jajdu lek setmut. Ejjen jajdu kifini, kera kemmi kera biex tikkomunika komunika, imma dik il-realta li xaħat sena ilu għallek, Anġel, inti għandek sentenħajja, ħajja, u inti tiġi għawek fuq televizjoni, titbissem pozittiva, u xorta temmen li tista tamila. Kif? Nifem, nifem f'dan il-punt ta' ħajt nifem li ovvjament fidejn alla taf kif ma nistax ma jistax l-ħatmu lek ħat ma nix garanzija laqqas persuna li hija b'saxħita u fl'aqwa ta' saxħa tagħha, ma tistax tgħid x'ħajġri, ma tistax tgħid kif ħajtek ħattem ġifiri jimmux edha Nassoċja rruħi ma dikil il-prognozi ta' ħajja. Ina edha naħseb li ma nafux, ma nafux, ma nix garanziji. Nifuq, et nifuq li, et fil-pjanijiet tal-futur, nifuq fuq il-ħajja sabiħa li għandi. u fil-iqxortet il-pjan? ek fit-tul. Xorta għandek il-ħolm. Mela, mela, mela. U ma nkella edin nitkelmu fuq ħdax il-xar fadal li ħajja ġifiri kiku nisma mill-li għalu tobba ġifiri Jena, ovvjament naħseb għal meta ħana il il praċetta t-fahal meta ħaj t-fahal meta ħan nanna ġifiri għandi għandi pjanijiet li neħx ħajja t-wila Ċelebra l-ħajja kul-moment għanġen veru, mux bil-klim, issa li nafa u li nkun ħafna maħħa, veru t-ċelebra, għabben tħanna l-programm, dit-tisfen fil-kulutur. Dit-lifta di, xaqqa d-dinja. Ma li tisfen li għed għax għed ek għed t-ċaqla. tista għas kienet t-sa t-ċaqla. Zgur. Senilu għas biss n-dur fi s-sodda ma kont. Ullum, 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 fil-għod għed t-ġifu għu Mela, mela, mela. U l-make-up. Ma taf kem għalet ċaħġa sabiħax, meta tkun fi pozizjoni tijaj li nara accidenti siru u kif kemm il-ħajja prezzjuza u fraġ li fil-verita. Fil-sessi. tkun jistat kun u f-sakonda kollox. Mela fejn naħnu għal-ħajja kultant, taf kif? U ma neċċelebrawx kull moment li għanna. U naħseb għallek għanġel ija ta' inspirazzjoni kbira, ma nistawx nitalmu iktar minn jek mux minn U naħseb li ġeja minn għandek mir li jinti kull jum xolok tilta' li ħajjitom intemmet jew ovvjament ta' leżis tagħhom li jkunu qed jibku t-telfa tagħhom, inti li qed ma' inġel naħseb dan tista' tapprezzah miljun darba aktar milli nistgħu napprezzaw aktar. Aħna. Asan diklim, biex nikkonferma dak li qed u pjuttost kuntant Mijen nifsi, nibda għossi għinti, xin ninkamma bil-malti? Isek tħossok, mux għeddi spiaċuta, ma jkollok remors spiaċuta? Eh, zempi għinni jinsipruħi, għaj minna xina u koll, neqret fuq xxen. Jow... Bħal, bħal per eżempju? eżempju, għax ħafna, ma nafx. U zittil-wejt, eżempju, ma nafx, ek, tipoċu ċaħta. U nibda U għanġel dik kris sfida kbira u d dima u xorta għanqastegħet. Iva. U nibdaħos li għilmti jek. Imma kem. Arakem... Imma jina u koll ċertu situazzjonijiet illu l-ġurnata jikunem ċertu situazzjonijiet li nejt il. un ukoll, u kol. Nġifir ġili, eżempju, t-fall ma jikunu xiridu um, jgħodu, jibku ma saħajjar. Un-bad, um, nijgħaf u nejt jina vera kod nishti inkun f'din is situazzjoni u issa hangerger iġfiri anka jina għandi bżon nifakar li li n-nifsi fiex kont biex nipqa naprezza il-momenti anke meta umma naqra diffiġli li meta t-tifel ma jistaxi jorqod bil-lejl in um u nibda nejt ikem nishti norqod imma fil-verita s-sana l-ohra jina vera xtaqt tin ummija u il-lejl sħiħ li

Ma Imma kif jirnex l ek tamela għanġel di, kaxi kultan taħna kif għalet mire, li jahna għabdu fċirku bħal hamster dijem iddu fuq l-istess rota. U laqqas nkunnu nafu li jatna għabdu l-istess affarijiet, l-istess balji, unuħdu l-affariet for granted, inti kif taqpat faqqa li l-ekin nifsek li ma for granted fil-ħajja? Naħseb il-meditazzjoni tajni ħafna li nibqa' uffuqa ta' nibqa konxja tal-ħsibijiet tijaj. U niprova meta jien fit situazzjoni ta' finti, din tiġri l kullħat li tkun irrabjat, per eżempju. U dak il-ħin, tejt illallu l jien irrabjata, imma minn flok t-kompli il-ħsibiet tiegħek jibqaw fil-negattiv. Imma minn flok tejt xin namel, għalxiex edha namel, dirrabja l-għandi, edha nħossa, memx fil verità memx xejn fil-ħajja li jista jirrabja għdaqsek li li titlef il-krittu kif jiejdu. Em bżol nissir konxja ta' xibijiet tijek, meta istkun konxja un bat faċ li li tejt, ok, dik l-emozzjoni, issa Irrit, <Nee> niqaf <o> u ondawara. U ndawara. U jena <Umdawara> <Uyine> xilek. Mir, l-axar ħagġa li xtaqt saqsikom fuq il-valur tal-flus. Fħajietkom. U l-valur anka tal-affarijiet materjali fil-kontesta diskussjon li kanna fl-imkien. Mir, inti tiltaqa manis li kunu senjuri ħafna u li jimutu xorta. Persuni li kunu forsi jaqlawa u jikluwa u jimutu xorta. Għax il-mott ħaja esperienza kolħat.

għaddejna um, minn zmin finanzjarju um, diffiċ li ħafna. Iżda, iżda, indunajt in, in li jekk titlop għallajnuna s-siba um, li ħaġa pozittiva, li tħossok, meta tħossok darek mal-ħajt fil-verita, li jgħem um, l-opportunita li you go over your, your ego u titlop għal Tirċivi. Tirċivi. Il-fluss mux importanti. qabel kont ninkwita ħafna ħabba l-lown uħabba il-fluss. Imma l ġurnata nafli anka jek jitfaw nġa kamra zaħira. Taħt il-mawbiċa ħobs. Ezzat. li Jgħalinkum għal-familijati għaj. Mir, għet l ħafna sinjali li wasanna biex jintemmu f-sentenza wahda. ċtista t fuq il-fluss. Mela, jek z il-mawt. f tħarre se flus kompletament perspektiva differenti. Għalix għandek ħafna, għandek xejn, maħatiħu xejn miħak. Maħatiħu xejn miħak. Xejn. Mir, <laughs> grazzi kbira, xtaqna li like kħu jikona diskussjoniet, okay. għalim maħdi għanżom e u għan iprufaw e nerġaw e namluħa. Fizmin e xariħu, għanka biex inkomplu nsegw l-vjaċ ta' għanġel. E għanġel, <laughs> dejem pjaċir kbir li tkun maħna, mir, grazzi kbira li kontu maħna lezzjoni minn li le tkunu fl-imkien. Grazie a Ghirale del Meren e all'Angel che erano معنا